Is-soluzzjoni tal-Partit Nazzjonalista l-isfidi finanzjarji tiegħu huma bejħ tal-assi u iktar dejn. Dan wara li fallew għadd ta' proġetti li kienu maħsuba li jiġġeneraw tħul ġdid, fosthom il-ftuħ ta' kafetterija fid-Dar Ċentrali. Fil-fatt il-kafetterija kienet waħda mill-ewwel proġetti ta' Simon Busuttil bħala kap, tant li kienet ħarġet sejħa ta' espressjoni ta' interess. Iżda, bi proġetti bħal dan u oħrajn baqgħu ma mmaterjalizzawx. L-amministrazzjoni reġgħet daret fuq in-nies, mhux biss bil-ġbir ta' fondi iktar spiss, iżda wkoll billi tiddejjen bi-skema ta' self ta' 10,000 euro li mbagħad jitħallsu wara 10 snin b'dik li qed tissejjaħ skema ta' ċedoli. Ħlas li jsir meta x'aktarx l-amministrazzjoni preżenti ma tkun xada fit-tmexxija tal-istess partit. L-iskema qed titmexxa mit-teżorier Alex Perici Kalaxxone u l-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Anne Fenech li d-ditta legali tagħha ħadet mal-1,000,000 euro f'direct orders fi żmien gvernijiet nazzjonalisti. Fil-waqt li għandha kumpaniji oħra li toffri servizzi biex kumpaniji jiftħu il-Panama. Fuq kollox dan huma parti minn sforzi disprat li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista biex ma jfallix, fejn qed ibieħu kolassi bħal huma l-każini fil-lokalitajiet. Bil-każin ta' Fortizza Nazzjonalista bħal San Ġiljan diġà mibjuħ, fil-waqt li dawk f'lokalitajiet oħra bħal Bormla, Marsa Skala u Żejtun diġà għall-bejħ.